Żewġ familji kbar mill-Arabja Sawdija bejniethom xtraw 62 passaport Malti matul is-sena li għaddiet. Dan kien żvelat mill-ġurnal Times of Malta kif il-Gazzetta ta' Gvern ippubblikat il-lista ta' persuni li kisbu ċ-ċittadinanza Maltija matul l-2017. Dawn huma l-familji Al Muhajdib u Ala Gils li mhux biss huma fost l-iktar familji sinjuri f'pajjiżhom iżda meqjusa mir-rivista Forbes bħala fost l-aktar sinjuri fid-dinja. Il-familja Al Muhajdib tmexxi l-grupp li jġib l-istess isem li twaqqaf fl-1946 u l-attività prinċipali tiegħu il-kostruzzjoni segwita mill-produzzjoni u l-importazzjoni tal-ikel. Il-ġid personali ta' chairman tal-grupp Sulejman Al Muhajdib u stmat li jaqbes 3 biljun euro u xtara l-passaport Malti s-sena li għaddiet u miegħu xtraw l-istess passaport Malti 34 membru tal-familja tiegħu fosthom Hutu, konjuġi tagħhom u l-familji tagħhom. Il-familja Ala Gils li tmexxi il-grupp Ġarrir, grupp ta' kumpaniji li stmat li jiswew mal biljun euro u nofs, xtraw bejniethom 27 passaport ieħor. Minkejja pressjoni sabiex l-identitajiet ta' min jixtri l-passaport Malti jkunu pubblikati, il-Gvern jibqa' jippersisti billi jippubblika l-ismijiet fil-Gazzetta tal-Gvern f'lista waħda b'ordni alfabetiku skont l-isem u mhux bil-kunjom sabiex jagħmilha diffiċli biex ikunu identifikati min xtara l-passaport. Barra minn hekk il-Gvern jippubblika lista waħda mingħajr distinzjoni bejn min xtara l-passaport Malti u min kiseb iċ-ċittadinanza Maltija permezz ta' modi oħra skont il-liġi. Kelliema ta' diversi ministeri u dipartimenti tal-Gvern irreżistew diversi sejħiet sabiex ikunu pubblikati l-ismijiet tal-persuni li xtraw il-passaport Malti permezz tal-iskema mnedija fl-2014. Dan għaliex il-persuni li jkunu jridu jixtru l-passaport Malti ma jridux juru li jkunu għamlu dan, speċjalment lill-awtoritajiet tal-pajjiżi tal-oriġini tagħhom. Fil-fatt ftit huma l-pajjiżi li permettu li ċittadini tagħhom ikollhom ċittadinanza doppja. Min irid jixtri passaport Malti li taħallas 650,000 euro għal passaport prinċipali u 25,000 euro għal kull passaport addizzjonali. Barra minn hekk min jixtri l-passaport irid jixtri jew jikri proprjetà f'Malta. Ħafna mill-persuni li xtraw il-passaport Malti ġejjin mir-Russja, iċ-Ċina u pajjiżi tal-Lvant Nofsani għaliex il-passaport Malti jiggarantilhom il-libertà li jmorru f'pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea mingħajr ebda xkil.